Xhur sħaħ nisimgħu bil-kampanja Sort It Out iżda l-istrateġija tal-Gvern fallit. Il-konferma waslet minn rapport tal-Awditur Ġenerali li wera kif 1% biss tal-iskart tal-plastik f'Malta ġie riċiklat fl-2019 bil-biċċa l-kbira jispiċċa mitfuħ fil-miżbla. L-NAO fi rapporti wissil il-Gvern waqalura biex jilħaq il-miri nazzjonali u tal-Unjoni Ewropea. Dan kollu frott prattiċi ħżiena ta' separazzjoni ta' skart li jirriżultaw fi skart potenzjalment riċiklabbli li qed jintrema fil-miżbla. Separazzjoni ineffiċjenti u materjal kontaminat kienu fost l-isfidi operattivi li jsemmi r-rapport. Dwar l-implementazzjoni ta' strateġiji l-NAO tajt li numru ta' policies ewlenin għadhom qed jistennew l-approvazzjoni tal-Gvern fil-waqt li l-Ministeru għall-Ambjent spiċċa jammetti li ma kienx kapaċi jiżgura fondi biex jikkummissjona studji rilevanti. Ir-rapport tal-Awditur jindika li huwa ċar li l-istat attwali tal-affarijiet mhux qed jikkontribwixxu biex Malta tkun tista' tadotta l-prinċipju tal-ekonomija ċirkolari. L-NAO wissa sabiex l-awtoritajiet jaħdmu flimkien biex jiddeterminaw b'mod preċiż kemm plastik qed jitqiegħed fis-suq, filwaqt li l-Ministeru tal-Ambjent għandu jħaffef l-adozzjoni ta' strateġiji dwar l-iskart tal-plastik għal perjodu tal-2021 sal-2030. Intant, fi stqarrija iċ-Chairperson ta' Friends of the Earth Martin Gallia De Giovanni qal li dan ir-rapport ta' kundanna juri biċ-ċar li l-pjani preċedenti tal-immaniġġjar tal-iskart naqsu milli jkunu effettivi.